Preżentament għandna żewġ mexxejja fil-Labour li qed jikkompetu għall-attenzjoni. Dawn huma Joseph Muscat u Roberta Bela. Hekk iddikjara l-editorjal tal-ġurnal Malta Today hekk kif qed tkompli toħroġ fid-der il-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista. Editorjal stqar li wara li Joseph Muscat irritorna fix-xena, issa qed iqum tħassib kbir dwar min verament qed jieħu d-deċiżjonijiet fil-Partit Laburista. Fil-fatt waqt attività li organizza l-MP Alex Agius Saliba, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat prova jiddetta l-proposti tal-Labour għall 10 snin li ġejjin, dan apparti li prova jiddefendi lilu nnifsu fil-konfront tal-korruzzjoni. Hawnhekk l-editorjal qal li d-diskors kien evidenti li kien wieħed ta' mexxej u mhux ta' wieħed li huwa sempliċiment membru fil-Partit Laburista. Apparti minn hekk l-editur qal li l-fatt li għandna żewġ mexxejja fil-Labour li qed jikkompetu għall-attenzjoni tindika b'mod ċar li din is-sitwazzjoni se jkollha konklużjoni diżastruża. Il-Malta Today tgħid li ż-żewġ fazzjonijiet jaf ma jidhrux daqstant evidenti għaliex preżentament Roberta Bela u Joseph Muscat għandhom għan wieħed li jippruvaw jirbħu l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Iżda l-editur jinsisti li Muscat qed jagħmel dan kollu għal skop wieħed biss biex jekk l-inkjesta maġisterjali brabta mal-istarijiet ma tkunx favorih ikun jista' jinħeba wara l-appoġġ tal-partitarji.